U dal-ħodu għedin hawnhekk l-imġar fej il-farmers bar biex niftehmu u flimkien jiena għoddan se nkunu qegħdin qasmu ftit minn dawn il-lampi grazzi għal Cyber Security Malta. Jien issa safe, għandi l-password u għandi kollox. Jiġifieri ħaqni waħda. Inti ħaqek waħda, issa li ħanagħmlu ħanduru daqsxejn nies ta' hawnhekk u niċċekkjawhom jekk fil-mobile għandhomx password, jekk ikollhom password, aħna ntuhom mill-ewwel il-lampa. Għalija nibdew minn nies li hija fuq tal-linja stess, ħanaraw jekk tal-mhux minn dak li qed ngħidu x'taħseb. Tlaqna għal Magdes. Ħabib tagħna Magdes, inti fil-mobile għandek password? Iwa ta'. Diffiċli? Ifhem nibil-fingerprints suppost jinfetaħ, mbagħad apparti għandi l-password bin-numri. Ġifieri inti safe. U għalhekk ħantik, u għalhekk ħantik. Lampa biex tibqa' tfakrek biex tkun protett online, tkun pro. Grazzi. No, grazzi l-Cyber Security. Fil-mobile u anke fil-laptop tiegħek għandek password? Iva. Sikuri? Iva. Għandhom capital letters, simboli u numri? Tal-mobile numri biz, so, ma jħallikx tagħmel. Ma jħallikx tagħmel. Ma twil? Erba' digit. Kun ċerta li jkun sikur, right? U l-mqtu riħi l-ħat. Dat nejdu l-ek għal. Le. Ħantik di biex tibqa' tfakri tkun protetta. Fil-mobile għandek password? Iva. U sigur? 100%. U fil-laptop? U kol. U tafdaħ il-Facebook? Bajna jgħam għaluqa. Le, tafdaħ miftuħ, hekk? Mala. Bissa li ta'. Għax il-password tal-laptop ma jitħlux intalla fuq Facebook? Habib. Ha, għandek di tal-li kont kważi bravo. Grazzi. Bib, għandi ftit regali għalikom jena, x'taħseb? Eh? Għandek password fil-mobile? Ejju. Żommu sigur, eh? Tibżax minni ta' għandek tal-li żomm il-mobile sigur għandek lampa biex tkun tista' tqabbada mal-laptop. Ejwa, sigur. Kemm fih numbers jew inti? Erba'. Ftit wies, eh? Tiet ikollu 8. Ejja. 8. Kollu tal-laptop, mux tal-laptop, tal-laptop, mal-eja, ħab. Ma nużax Facebook. Lija, ma ħjalu. Antik. Ma password għandek fil-mobile? Ejwa. Wow, xinu? Għanajdu għoddimek, il-kamera. Rio. Ara ma tajt lix il-password tal-mobile! Għat il-permess tijak. Laqas antik wahda ħaj fuq di, ħajja. Matthew. Matthew, ejwa. Għandek miktuba. Isma, inti għandek password fil-mobile? Ejwa, mela. U fil-laptop. Fil-laptop. U ġiet tħalli l-Facebook waħdu biex jagħmlu lek frejb. Le. Le, bravo, ħantik tiegħek u ħantik tal-ieħor jekk tittijielu. Mobile għandi ma nafx nużuhom dawk l-affarijiet. La internet. Li tajtni għad fuq li ħannam. Tfal għajdulhom jagħmlu password. Anki għandi mistaq tagħmel password. U aħna id-dmir tagħna għamilnih. Intkom tinsewx għamlu password li huwa sigur. Itkollu mill-inqas minn karattri bil-capital letters, bil-numri u b'xi simbolu wkoll.